Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Knockabout Sicilia llum ħajkun kompletament differenti mill-episodju l-oħra li kellna sa issa. Illum fi Sqallija ħanħodkom taraw proprjetajiet differenti. Djar finħaw differenti ta' Sqallija, djar li jkunu l-veleġġatura ideali jew anke r-residenza permanenti. Għaliex le? Fil-Malta u fil-Isqallija ħafna noħolmu li jkollna dik il-proprjetà veleġġatura fejn niltaqgħu mal-ħbieb u l-familja tagħna, inqattaw il-vakanzi flimkien u nikkrew memorji sbieħ. U min jaf forsi eventwalment din il-proprjetà issir ir-residenza permanenti tagħna. Għaliex le? Illum dak li se nagħmel fi Sqallija ħammur indur proprjetajiet differenti li jissodisfaw dan il-bżonn. Tlaqna. Il-klima tajba, l-ikel bnin, baħar sabiħ, natura u storja rikka jagħmlu Sqallija l-post ideali fejn wieħed ikollu veleġġatura jew jibni ħajja ġdida. Minn Pozzallo ħanaqbad it-triq lejn Modika fejn ser nurikom l-ewwel proprjetà. Tilqana ser insibu lil Judith, imwielda l-Ġermanja u llum tgħix Sqallija. Judith, how long have you been living in Sicily? I've been here living in Sicily since 11 years right now. And what made you move to Sicily? I moved to Sicily because I met my husband abroad, met him in Australia. He invited me to come to Sicily. I came to Sicily for about 2 weeks and I fell in love with Sicily. So that's why now I'm here and I enjoy living in Sicily a lot. How do you describe your lifestyle here in Sicily? I would describe my lifestyle you know, here's a lot really social, so you meet a lot of people, there's a lot of together with other people, you meet friends, you're going out, you live a lot in nature, so it's really beautiful as well because we have the sea in summer, a lot of parties, some nice things around, some walk in the nature, so there's really a lot of beautiful things to do in Sicily. L-ewwel proprjetà li ser naraw qiegħda fl-akkwati tal-belt pittoreska ta' Modika, fix-xlokk ta' Sqallija. Belt mill-iktar attrajenti mimlija storja, kultura u sboħija naturali. Iċ-ċentru storiku ta' Modika magħruf għall-arkitettura barokka u numru ta' siti storiċi uniċi, kollha mibnija b'mod drammatiku fuq l-għoljiet. Modika magħrufa wkoll għaċ-ċikkulata artiġjanali, tradizzjoni li tmur lura mijiet kbar ta' snin. Il-barra miċ-ċentru storiku f'Modika issib baħar mill-isbaħ, natura vibranti u nies tal-lokal mill-iktar akkoljenti. Din il-proprjetà jisimha Alba u qiegħda f'żona unika mill-iktar tranquilla u solitari. Hawnhekk qiegħed fiż-żona protetta ta' Cava Dispica. Din il-proprjetà tgawdi veduti panoramiċi mill-isbaħ. Fuq naħa għandek l-għoljiet u mbagħad in-naħa l-oħra tgawdi veduti tal-baħar. Din il-proprjetà ġiet ristrutturata riċentement b'viżjoni ta' stil kontemporanju, tradizzjonali u rispett kbir għall-ambjent. Kollox f'armonija totali mal-pajsaġġ tal-madwar. Kull dettallu arkitettoniku ġiet disinjatu mibni biex jesprimi sbuħija tan-natura fl-aktar espressjoni pura tagħha, bi spazju u ambjent distint, b'mod funzjonali u sodisfaċenti. Din il-proprjetà qiegħda kollha fuq livell wieħed. Kif tidħol, issib spazju miftuħ li jagħti direttament għall-veranda. F'din il-proprjetà issib 3 kmamar tas-sodda u 3 kmamar tal-banju, mill-iktar komdi.
Din il-proprjetà tinkludu wkoll speċi ta' dar żgħira bil-faċilitajiet kollha li wieħed għandu bżonn, ideali għal meta jkollok il-mistednin. Għal privatezza u indipendenza, il-mistiedna jistgħu wkoll jagħmlu użu minn entratura kompletament separata. Proprjetà imżewqa bin-natura madwara u ma setax jonqos li jkollha ġnien mill-isbaħ, ġnien Mediterranju, sabiex jirrispetta l-ekosistema taż-żona. Fil-ġnien issib żoni differenti fejn faċilment tlaqqa l-familja u ħbieb biex tiddeverti u tirrilassa. Bil-klima sabiħa li toffri Sqallija Sid din id-dar żgur ser kollu l-opportunità li jgawdi dan il-ġnien, igawdi l-pixxina u jammira dawn il-veduti panoramiċi li għandha din il-proprjetà. B'mod totali din il-proprjetà fiha 8 tikmamar li jinkludu 3 tikmamar tas-sodda, 3 tikmamar tal-banju, living room area ta' 127 metru kwadru u underfloor heating. L-art totali ta' din il-proprjetà hija 4150 metru kwadru u fil-preżent qiegħda fuq is-suq b'talba ta' 539,000 euro. Mill-ewwel naqbad it-triq biex nara t-tieni proprjetà u se nsuq fid-direzzjoni ta' Punta Secca, villaġġ tas-sajt li qiegħed 50 minuta bogħod minn Pozzallo. Punta Secca, villaġġ tas-sajt tranquill, però b'karattru soċjali mill-iktar vibranti. Mal-ewwel żjara f'dan il-villaġġ impossibbli ma torbotx qalbek ma' dan il-port. Karattru tipikament Siċiljan, imżewwaq baħar mill-isbaħ, bil-fanali koniku. Punta Secca letteralment villaġġ tal-istampi. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami. Kif niġu lura ħanaraw il-proprjetà li jmiss li qiegħda biss ftit metri l-bogħod mill-baħar. Nilaqkom lura għal Knockabout Sicilia, llum ħanniedu kompetizzjoni ġdida fl-imkien ma' United Colours of Benetton. Qegħdin noqorbu lejn il-festi, irridu naraw ritratti tat-telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia bit-tema tal-milietu. Dak ir-ritratt li tibatuli b'Facebook u imbonniġ.tv, dak ir-ritratt li tibatu jista' jrebaħkom rigal li jfakkarkom fina ta' Knockabout kif ukoll f'United Colours of Benetton. Wasal il-ħin biex nara proprjetà oħra u Judith weditni li din il-proprjetà hija minn dawk it-tip ta' proprjetà li vera joġbu lili għax iġaluk tkun kreattiv. Ħanaraw naqra. Din il-proprjetà ġib l-isem ta' Pietra Marina. Fl-opinjoni tiegħi ġawra żgħira tal-ġebel. Opportunità unika u rari għal min għandu passjoni li jitrasforma proprjetajiet b'karattru li jgħixu fihom ġenerazzjonijiet differenti, jitrasformaw f'ġojjel tal-preżent. Fl-episodji li jmiss naqsam magħkom x'nagħmel b'din il-proprjetà li kieku kienet tiegħi. Kif tidħol f'din il-proprjetà mill-ewwel teqpa' impressjonat bil-kobor ġmiel u żbuħija tal-kmamar li fiha. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colours of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta.
Il-Harbour Fire Command ġie mibni fl-1938 biex jikkordina l-fortizzi kostali kollha fid-difiża tal-Port il-Kbir u l-Port ta' Marsa Mxett. Dan huwa bunker li ġie mibni minn konkrit rinforzat u li baqa' jintuża sas-sena 1956. Il-coastal guns tat-tieni gwerra dinjija tal-Forti Sant'Irmu kienu essenzjali biex iwaqfu l-unika attakk minn fuq il-baħar kontra l-Port il-Kbir matul il-tieni gwerra dinjija fis-26 ta' Lulju 1941. Fil-Forti Sant'Irmu insibu wkoll il-Kappella ta' Sant'Anna li għandha r-reputazzjoni tal-aqdem struttura fil-forti. Din tmur lura għall-aħħar tas-seklu 15. Aktar tard ma' żmien din il-kappella ġiet imżejna mill-ġdid bi stil barokk. Fil-qrib insibu r-ridott li kien wieħed mill-ewwel żidiet mal-Forti Sant'Irmu fl-1554. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika għal passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minnha. Knockabout qiegħed jiġi biex jupplilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Ħafna noħolmu li jkollna dik il-proprjetà veleġġatura fejn niltaqgħu mal-ħbieb u l-familja tagħna, inqattaw il-vakanzi flimkien. Illum dak li se nagħmel fi Sqallija ħammur indur proprjetajiet differenti li jissodisfaw dan il-bżonn. Qiegħed f'punta sekka fiż-żona magħrufa mal-lokal bħala Kawkana, ftit metri l-bogħod mill-baħar biex inkun preċiż 300 metru bogħod biss mill-bajja. Din il-proprjetà ta' warajja tinkludi ġebel tipiku Siċiljan u proprjetà li bi ftit imħabba u kreattività tista' titrasforma ruħha f'ġojjell. Il-proprjetà tgawdi art ta' 1500 metru kwadru. Fil-preżent tinkludi 5 stikmamar b'total ta' 128 metru kwadru ta' bini. Forsi ftit jafu dwar il-passjoni kbira li għandi għal proprjetajiet ta' dan it-tip. Proprjetajiet li jkunu antiki, għandhom ħafna karattru f'dan l-istat, għax dan l-istat itik iċ-ċans li żomm il-karattru però wkoll titrasforma u tinkludi idejat kreattivi, moderni u tħallat kollox fl-imkien biex imbagħad toħroġ bi stil uniku. Inkredibbli il-potenzjal li fiha din il-proprjetà. Il-binja eżistenti tippermettilek li titrasforma l-istruttura f'dar imdaqsa u mill-iktar komda. Ovvjament, l-art tal-madwar li hija parti minn din il-proprjetà tippermettilek li tagħmel pixxina, barbecue area u ġniem mill-isbaħ. Fil-preżent din il-proprjetà qiegħda fuq is-suq għal talba ta' 180,000 euro. B'mod personali nista' nagħlaq għajnejja u nimmaġina kif tista' ssir id-dar tal-ħolm tiegħi. Nerġa' naqbad it-triq biex nara proprjetà oħra. Ħammur Modika, 30 minuta sewqan bogħod minn Pozzallo, biex nara proprjetà li m'għandekx bżonn tagħlaq għajnejk biex tirrealizza li hija proprjetà tal-ħolm. Din hija Villa Borbone, ġojjell fl-Oljiti Blej. Malli tidħol f'din il-villa mill-ewwel toffrilek emozzjonijiet uniċi.
Villa esklusiva u aristokratika, imdawra bi ġnien botaniku ta' 7,000 metru kwadru li jtik l-impressjoni li qiegħed f'xi ktieb tal-ħrejjef. Hawnhekk issib kappella privata, passaġġ pavimentat tal-ġebel li waslek fl-istruttura prinċipali. Kif tidħol f'din il-proprjetà mill-ewwel teqpa' impressjonat bil-kobor ġmiel u żbuħija tal-kmamar li fiha. Kif tidħol fuq il-pjan terran mill-ewwel issib entrata mill-iktar akkoljenti u mbagħad fuq naħa minnhom issib kċina li tagħti għal laundry room u pantry. Imbagħad fuq in-naħa l-oħra issib kamra tal-pranzu, salott b'ħafna dettalji mill-isbaħ fosthom fireplace u fil-pjan terran issib ukoll studju u l-ewwel kamra tas-sodda, kamra tal-banju privata u kamra żgħira oħra. Il-kumplament tal-kmamar tas-sodda l-oħra issibhom fl-ewwel sular. B'mod totali, din il-villa fiha 6 kmamar tas-sodda, 5 kmamar tal-banju u walk-in wardrobe. Kull kamra f'din id-dar ittik l-impressjoni li l-arloġġ waqaf jiċċaqlaq. Ma nistax ma naqsamx magħkom dan il-ġmil ta' taraċ li għandha din il-villa. Intu nieżel tgawdi veduti mill-isbaħ tal-ġonna ta' madwar u hemmhekk ħammorru issa minn hawn ftit ieħor fil-ġonna ta' din il-villa. Però qabel nixtieq nitkellem magħkom dwar il-ġmil ta' madum li fiha din il-villa. Diżinji tara wieħed u tinsa ieħor. La darba toħroġ fil-ġnien, l-għażliet x'tista' tagħmel biex tqatta' l-ħin u tirrilassa ma jispiċċaw qatt. Tista' tagħżel li tirrilassa fix-xemx jew tieħu xi għawma fil-pixxina. Jekk qiegħed f'kumpanija, tista' tilgħab logħba biljard fil-games room. Jekk tinqala biex issajjar ma tistax ma tagħmilx xi pizza jew issajjar f'dan il-ġmil ta' forn tal-ħatab. Apparti l-binja prinċipali, f'din il-villa hemm numru ta' strutturi oħra, b'entraturi u parkeġġi privati. Fatt interessanti dwar din il-villa hija li l-art tinkludi borehole li jiggarantixxi ilma biżżejjed għal bżonnijiet kollha ta' din il-villa. Riċentement f'din il-proprjetà saru numru ta' implementazzjonijiet sabiex issir iktar effiċjenti fejn tidħol enerġija u tirrispetta iktar l-ambjent. Fil-fatt ġew installati pannelli fotovoltaiċi u sistema li tiġġenera biżżejjed elettriċità għall-istruttura u l-binja kollha. Din il-ġmil ta' proprjetà tinkludi l-fuq minn 19 kamra u art tal-fuq minn 26,000 metru kwadru. Villa tal-ħolm li ġiet mibnija l-fuq minn 200 sen ilu. Din il-proprjetà unika fil-preżent qiegħda fuq is-suq b'talba ta' 870,000 euro. Tara proprjetà u tinsa l-oħra. Min jgosta tip ta' proprjetà u min jgosta tip ta' proprjetà oħra. Tara proprjetà u toħlom li tkun tiegħek, però mbagħad tara proprjetà oħra u taħseb li realistikament tista' ssir tiegħek. Illum vera ħadd gost inżur postijiet differenti u proprjetajiet differenti oħra f'Sqalija. Żgur li mhux ser tkun l-aħħar opportunità tiegħi li nagħmel hekk. Qabel ma nħallikom u nagħlaq Knockabout Sicilia nfakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Flexis Fortify. Irridu narawkom attivi, irridu naraw ir-ritratti tagħkom qegħdin tagħmlu l-isport. Ibatuli dawk ir-ritratti tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u mbonnici.tv. U grazzi għal Flexis Fortify tistgħu terbħu il-kura għal ġogi tagħkom. Jien b'Knockabout Sicilia niltaqa' magħkom il-weekend li ġej. Ciao. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Orienta.